Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Rita u Karmnu Portelli. Ieħuti jinkomplu l-mixja tagħna bistennija tħejjija għall-miġja tal-Mulej Ġesu li ġej biex jagħtina l-paċi tal-qalb tiegħu. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, warrab minn qlubna id-dlamijiet u dawwalhom bid-dija tas-sebħ tiegħek biex il-miġja ta' ibnek il-waħdieni turi li jaħna u liet id-dawl. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb ta' bin Sirak. F'dak iż-żmien qam kisu nar Elija il-profeta u kelmtu kienet taqbad bħal ħuġġieġa u ġib fuqhom il-ġuħ u fil-ħeġġa tiegħu ċekkinhom fil-att. B'kelmet il-mulej għala kismewiet u 3 darbiet niżżel ukoll in-nar. Kemm kont imsebbaħ Elija feġubijietek u min jista' jiftaħar daqshekk? Kont meħud frifnu tan-nar, f'karru biżwiemel tan-nar. Int li kien miktub għalik li kellek iċċanfar għal żmien biex tberret għada palla qabel ma jħeġġeġ biex jidawwar qalb il-missier lejn ibnu u biex terġa' tqajjem tribujiet Ġakob. Imberkin dawk li jarawk u dawk li ragdu fl-imħabba għax żgur li aħna wkoll ikollna l-ħajja. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sam responsorjali ngħidu flimkien reġġana għal ikonna Alla tal-eżerċti, reġġana għal ikonna Alla tal-eżerċti. Orajta Iżrael għati widen, int li kiet fuq il-kerubini, qajjem il-qawwa tiegħek u wejja ħassalvana. Reġġana għal ikonna Alla tal-eżerċti. Erġa' ejja Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u wara u żur il-din id-dilja. Ħu ħsieb dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li jien tkabbart għalik. Reġġana għal ikonna Alla tal-eżerċti. Ħadd tkun idek fuq il-bniedem tal-emintek, fuq il-bniedem li jien saħħaħt għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddinna l-ħajja u aħna insejħu ismek. Reġġana għal ikonna Alla tal-eżerċti. Jekk iġobkom inkom u bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħejju t-trek tal-mulej id-drittaw il-modijiet tiegħu. Il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien nieżel minn fuq il-muntanja, id-dixtieb li jistaqsewh. Mela kif jgħidu lill-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija? U huwa ġibhom. Elija jiġi iva u jerġa' jqiegħed kollox f'postu. Imma ngħidilkom Elija ġa ġie u huma baqgħu ma għarfuhx imma ġabu ruħhom miegħu kif għoġobhom. Hekk ukoll bin il-bniedem għandu jsofri minnhom. Imbagħad id-dixxiepli fehmu li jew kien qiegħed jgħidilhom għal Ġwanni il-Battista.
Il-kelma tal-mulej. U huma fehmu li kien qed jgħid għal Ġwanni il-Battista. Imma ma laqgħuhx. Dana huwa il-kliem ta' Ġesu. U min kien Ġwanni? Ġwanni kien dak li ġie iħabbar u jgħid ħejju t-triq tal-mulej, iddrittaw il-modijiet tiegħu. Il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Dan huwa l-miliet li issa nibdew inħejju ruħna għalih. Din hi l-miġja tal-mulej. Il-miliet ma nsibuhx fit-tiżjien. Kollox jgħin, ma għandna xejn kontra t-tiżjien. Imma il-miliet veru irid ikun il-qalb tiegħi u tiegħek. Għaliex il-mulej ġej jiltaqa' magħna. Il-mulej irid jgħaddi, jidħol fid-dar tagħna. Is-salvazzjoni jarawha l-bnedmin. Tiftakruh dak il-pass, il-ġrajja ta' Zakkew. Waqt li l-folla tiġri timxi wara Ġesu, dan il-bniedem kellu xewqa kbira li jarah. U jitla saħansitra fuq siġra, jitla fil-għoli biex jara il-mulej, jagħmel kull sforz. Imma lan tiegħu li jara il-mulej. U mhux biss jara l-mulej, imma huwa Ġesu li jara lilu. Huwa Ġesu li jerfa' ħarstu lejh u jgħidlu inżel minn hemm għax illum irrid niġi għandek. Illum irrid niġi għandek. U l-Evanġelista jtemm dan ir-rakkontek sabiħ għax illum f'din id-dar ġiet is-salvazzjoni. Jew hekk nitolbu l-mulej. Jew nitolbu lill-Omna Marija tenna biex aħna bħala ikollna qalb miftuħa beraħ għal kelma tiegħu. Nista' mmur 20 qudiesa kuljum, imma jekk min widna il-kelma tidħol u mill-oħra toħroġ, ma nħallijiex tinżel f'qalbi, minna ħan niltaqa' qatt ma' Kristu. Jew nitolbuh din il-grazzja tas-sew biex jagħtina l-kuraġġ nitħejjew tajjeb, nieħdu deċiżjoni soda u nibqgħu fidili għal dak li niddeċiedu. Ejjew inħallu lil qalbna tmexxina kif mexxiet il-Zakkew, tmexxi wkoll lili u lilek billi inħejju ruħna li ma jmurx jiġrilna bħal nies ta' żmien Ġwanni. Ġwanni ġie, Elija ġie jpoġġi l-affarijiet f'posthom, imma n-nies ma laqgħuhx, ma għarfuhx. Il-mulej jagħtina l-Ispirtu tiegħu biex aħna narfu il-preżenza tiegħu fostna u nilqgħuh għax hekk biss isseħħ fina is-salvazzjoni. Nitolbu lil Alla l-Missier biex idawwal għal fuqna id-dija tal-wiċċu u jsalvana permezz tal-miġja ta' ibnu il-għażiż. Ngħidu flimkien, dawwalna mulej bid-dawl tiegħek, dawwalna mulej bid-dawl tiegħek. Għall-mexxejja tal-Knisja biex jarfu l-ħidma profetika tal-Ispirtu Santu fil-membri kollha tiegħek
b'mod speċjali fil-lajċi nitolbu. Għal bnedmin li ma jridux jammettu li inti jissit tal-istorja u jqedu it-tama tagħhom fid-destin jew fis-superstizzjonijiet nitolbu. Għalina biex nimpenjaw ruħna ħalli l-kelma li nisemgħu f'kull ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija iddawwa lill-ħajja tagħna u tnissel f'qalbna il-paċi ta' Kristu nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, nitolbuk mulej kompli xerret id-dija ta' wiċċek fuq il-familji kollha tagħna, fuq il-morda u dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, dawwalna biex niddrittaw il-modijiet ta' ħajjitna għall-miġja ta' ibnek Ġesu, ħalli ngħinu lil kull bniedem biex jara l-jum tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddejs li jint waqqaft b'qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel, fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dijer il-premju li issa qegħdin nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, smewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs tas-sewint mulej,
Inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi ninħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu biex fina fil-familji tagħna tiġi is-salvazzjoni, tiġi is-saltna tal-mulej kif sejrin ngħidu fit-talba li Sidna Ġesu Kristu mar jatina. U għalhekk nitolbu u ngħidu: missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu. Nitolbu mulej il-ħnina tijek biex b'din l-għajnuna qaddisa li ħadna ninħelsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal-festa li ġejja bi Kristu sjedna. Idu fl-imkien it-tlet Ava Marijiet l-Omna Marija. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Taslim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.